هلو سيديوري، أنا جار نوقفكم هرب و نستدينكم تفرو في تتعطيوني عن سهبنا بيرنارد تاريانو. المومنت نستهل من كل هات لي بيرنارد يعمل الانترفير تيهو فوق النوتا تالجروب تاعنا بيامل شفتو باتوتي كيف ياف وبس هل فيدين مستنسي تكتر عش باي بيرنارد دفيش ننسيني فيديك سيدي والله حارس Benvenuti a Cori. Benvenuti a Licecciù. Welcome to the real world. Alhanzira. Sorry. Todux tistu, ma nikdimx jien, nafu għed ikdem, nafu għed kan nimbalu, ija. U da, jesu baħna, irrit jgħid il-kulħadd li kan nimbalu, eżempju darba kien ix-xogħol, u sema żewġ persuni jitkellmu fuq kollega tagħhom. U wieħed minnhom qal Mawx bħalu dak, għattaw tikol minnu, għabez dal-kannibolo, għallu, ja, minnar ma s-sajru, għandi ċetta bomba jek trid. U, imma da dal-kannibolo, wahdu bada jinduna li jek ħajibqajiet il-kulħat li ju kannibolo, dejjem ħajibqaw jħarbu hinnis u dejjem ħajsibqa diffiċli nisib il-minijekol. Fil-fatt da dejjem ikun bil-ġuħ. U allura waħdu realizza li biex jitrejjaq ma kellux għażla oħra li fliq dan il-sienu. Issa, kif tafu jien Bernard Sadariano u l-esperjenza orietni li bħalissa madwar nofskom għandhom mistoqsija fuq moħħhom. Għedek mill-esperienza għax dil-mistoqsija jilu mis-saqsujil ħajti kolla. Imma evolviet ftit diema dul iż-żmien. Fil-bidunet dil-mistoqsija kienet. Allura int, tiġi minn tal-lokijiet. U mbagħad iktar ma bdejna nsiru politically correct. Politically correct. Iktar dik tevolvi dil-mistoqsija, iktar bdej joqgħodu attenti kif ipoġġu il. Għalli kieku mux xorta tesaqsuni jek niġiex mill-familja li kważi letteralment li d-biznis kieħ fuq pedament tal-ħara. U mbagħad, ejja, fil-fatt qed niġilu PC politically correct. Li l-aħħar darba rajt ngħid jiġġieldu u wieħed minnhom qal lill-ieħor tagħha għax nagħmlek African American eye. Insomma, unbat, dil-mistoqsija minn tal-lokijiet, saret tal-toilets, unbat tal-bide, unbat tal-kmamar tal-banju, unbat tal-bathrooms, unbat tal-sadariano. Iġvi, dejmet, nidbedu mil-kelma loki, fint? Unbat fl-axħar ma baqgħux ibiegħu kmamar tal-banju biss, u saret. Sal-ġurnata tal-lum, inti tiġi minn Casa Tariano Home. Insomma, l-lum ħan weġiba dik il-mistaqsija. U it-tweġiba tiegħi, iva, jien niġi minnhom. Niġi naqgħu nqum minnhom, ma tibqgħux issaqsujeli. Le, apparti ġaj. Jien ma niddejjaqx li saqsujeli din il-mistaqsija, għax jien bħalkom nagħmel meta jsaqsujeli. Sorry. Jien bħalkom nagħmel meta nisma' xkun jom ma jkunx daqshekk komuni. Eżempju, Lux kien hemm wieħed qal li kuljom hu Da Vinci. Allura
Imma stess ma nsaqsiex. Qetlu, allura int. Tiġi minn dak li għamel dik l-opera famuża. Tiġi minn dak Da Vinci Baker li tanna xxar dak li għamel dak il-paffi tal-lews. U da, da' suħa għalix, suħa s-waffis, għalli le. Jien niġi minn Leonardo da Vinci, dak li għamel la Mona Lisa. Qetlu, eh? U jien xala l-persisa. So, għed nitkellmu fuq kull jom jiet strambi. Kif tafu, issa hemm din il-moda ma nafx għaliex. Li min jiżewweġ ma jitlifx kull jom, fint, u ġib żewġ kull jom jiet. Imma qed naslu f'punt fej persuna jista' jkollha sansitra erba' jew ħames kull jom jiet għax qatt mod jintilfu. Eżempju, naf waħda li qabel iż-żewġet kull jom kien mom palaw depiro testa verata muroni vjani qabel iż-żewġet. Laqqas biss ħadaqtaw ġi kull jom wara liż-żewġet steħ niftakru kollu. Borċ! Bħal żewġa, mhux kulħadd jimxi mal-moda. Qed nipprova ma qabbiss għax l-aħħar darba qabbiż biċċa. Eh. Allura, bil-kemm ili ħames minuti nitkellem, diġà għamil riklam b'xejn minn żewġ kumpanini. Biex tara kemm m'inhiex business minded. Eżempju, m'ilux kontant ħabib tiegħi. U saqsien mistaqsija fuq hekk, qalli allura int mill-grupp taqla xi ħaġa mill-grupp ta' ċejvojt. Li nammet il-ċerta jekkon għaddejn nizbinna għastressa. U għetlu, mela, il-bajt. U da, serju, serju, għalli. Issa mux zmienu hi. Jina, personalment, preferi xifri għalla, imma għahjar mux xeju. U jindi ġekka ta' bida ta' qabbis li mux jifim nida. U għetlu, mux talajt. Għalli, u ija, aħjar, u. Min qassokkur, eh? U tista' tagħmel froġa fihom, u mbagħad qabżitt li nipprova nispjegalu, u dak il-ħin imnagħmla mkelli xbajru, għax kon nagħmel waħda tinkiteb. U ddeċidejt li aħjar nitlaq minn għandu. U għetlu, x'bajt għandek. U da qalli. Grazzi! M'għandix x'inkerger minn daħseb. Jekk forsi qed ma durajtux, dan mhux l-iktar bniedem intelligenti fuq wiċċ id-dinja. Da darba mar għandi l-Jobs Plus biex isib ġob. U avolja dak li qed jeħqallu li jeżisti mod kif taqla xi ħaġa tal-flus qabel isib ġob. Kien kollu ta' xejn għax ma bedix jirreġistra. Ħanna naqbiż biċċa għax ma nix inqabbiż illum. U hemm velop. Għajtuhom xi ħlew il-bieraħ żejnu t-toroq bidwa l-ħodor għal St. Patrick's li ma fimx għaliex bdew jqalbu orange u ħomor ukoll. Rixtu intom għal St. Patrick's min ħareġ il-bieraħ, diġà il-qajt ma xi nisqalu li ħarġu. Qollu jdejkom minn ħareġ għal St. Patrick's. Għadux tistu. Naħx hangover għandhom, eh? Innu dajtu bħali, jintiex kemm rajt, minnu tawri fis-sakra l-bira. Tafu għaliex? Għax daw, parti bniedem u parti animal. Taw, jien ma tantx nob tal-bira, għax. Għan nifraħlu ta' għax. Għax tisimaw li l-ibis. Jien il-bieraħ ma tantx nob, għax illum ħadd talif, għax kelli xi qadliet biex neħlisom. U qomt kmieni u dħalt naqra xi aħbarijiet xi nqomt hekk. U l-ewwel artiklu li sibt kien ħallil jisraq iż-żraben tal-pulizija
U jaħrab fal għan li jazgħar. Ma ċetawx jittihdu passi kontriħ. Insomma, bat mort l għal-qadja u mort ma missiri biex nġeddu l-passaport. U kif wasanna nsibu zewx kjus. U jħed li tħanna fiħahna għal minn ġi biex jgħamil il-passaport jew iġeddu u ieħor għal minn ġi jgħamlu u ġi biex jiġbru. U f'daqqa waħda daħal wieħed sal-baġġ. U beda jqabbes il-kju ta' dawk li ġew jiġbruh. U kien hemm wieħed minn ġol kju u bil-kalma kollha qallu imma dan certa kien nofsu Malti u nofsu Taljan, allura għalilu naqa ħażin, għallu fuck you, fuck you. Insomma, biex ma ntawwalx. Bid-daqqa ta' kon li taħ, għamillu African American eye. U kellu jieġi jidħol fil-kju tagħna biex jieħdu jieħor it-tren ġdid. U dak li ġi qabbes il-kju ta' dak li ġew jiġbruh. Ġew jiġbruh. Għax sabu żraben. Insomma, mbagħad wara xi siegħa nistennew fil-kju. Ma mhux ħanser aħsor. Konna niġbruk. Ma naħsibx. Wara xi siegħa nistennew fil-kju. Missier bdiet taqbiżlu. U qal li jisma. Jgħid insieflu b'lady cards biss. Għatlu le passaporti. U mbagħad fl-aħħar inqdejna u mort nitfgħu d-dar u komplejt il-qadijiet u mort għandha l-spare parts. Issa nibżel naqa. Mort għandha l-spare parts u da naħseb tħawwadni ma' xi ħadd ieħor għax kif ħadd qal li inti riċiklaġġ. Naħseb jien organic niġi. Għatlu, le, għatlu, għal-pezz ġej dik joġbok, għalli, jaqaw, għatlu, ija, it's the time of the year. Ġej karotza, mux kulxa. Insomma, mbaqt fjaqtajt, u sibbi ġasnek barek, u ornajt plat farfalle. Imma għalim birkin farfalle, tant kienu nejnijin. Li kienu għadhom katerpillars. Nispera ma jikbruż daqqa qabel imbattalhom għax il-kowlin Asterix iġibuli. Insomma, but mort nixtri te għax spiċċari. Imma ma stajċ insib minn dak li joġob lili. U għal xejn tlabt lill-God Almighty. Għax kien kollu għal xejn. Sambat tajt qalbi u għed xammur għall-axħar appuntament li kelli. U mort inżul it-tfajla fejn taħdem l-esplora. U aħjar ma wara xejn għax naħseb nista' nsejħilha l-ex tfajla tiegħi. Li ġara li hekk wara ftit in nitkellmu qed tilha wara l-lejla u wara niċċaċċa u tiċċaċċu. Niċċaċna, fimt, t-rima, niċċaċna jena. Insomma, u għalt li, nu, jattila u għidhala. Għalt li, xnajjaċ, bitnejlek. U jim bħajt ninsisti, u. Insomma, u bat ditta la kifat jidi jeli. Għax jitisti ħafna, u bħiet baxi leħna, u. Ebba jina, uwejja, għala, uwejja. Isni tibħal zaħt, għammettija. U għaltli, tiftakar il-bira ħrajna, dak il-trejli l-ġdijt, tala din. Għattila jija, xan mux jasa. Għaltli, xnajjaċ. Għaltli, tiftakar, jikinen Will Smith fiħ. Għattila, ma, għattila xiex. Tejlix li jett id-dejja għax għandek xinaqa mustaċċi tħalfi, oh, misfelu,
Io mi dico, là, sta. Le. Le. Tiftakar, xaj kun Will Smith fiħ? Tna, il-ġenju. Għax, bl-Inglis. U jena, għajjatta, għettila, ġeni! U kot wara l-ħagġet minnħalqi, il-ħagġeċ għet għettili, u għagġi kun minn kien għemma dwarna, għax kolħat waqaf u dar ħares lejna. Wicċa sal-aħmar nar! U dak il-ħin bil-mistħija għabdet l-ewwel oġġett li ġifila, teleskop. U għabdet u li għal-rasi. U għadnejdilkom tiex kemm bdejt nara stilel. U mbagħad, insomma, telqet tiġ li ma rrid inħeba bil-mistħija u biex taxxa nsejt dak hemm waħda pregnant. U għaltla gawdi ħda żmien hi kemm qed ngħidha lik li ġiek. Jena nishtiq li tagħmlu li pjaċir u titolbu ftit għalija li taħfirli. Titolbu ftit għalija li taħfirli. Għax ma nixtieqx nerġa' nispiċċa bħal Aladdin norok il-lampa. Jekk norok ħafna l-lampa, tidiski li tagħma. Qed ngħidax wera jdaħquni dawn li jagħmlu daw riklami li iġġalluhom jagħmlu dak l-avviż fl-aħħar, fimt? Għax kun huwa jdiktiv pereżempju. Imma avoljat ġalluhom jagħmluhom, iżomm qatt ma jagħtuhom guidelines li jridu jkunu jinftehmu daw, għax hemm hekk qatt ma fintom jien meta jagħmluhom. U qed iġibu ruhom naqa' childish daw li jagħmlu riklam, aħna minnix, fint? Tom, ma tullix li jitkun jimfijem. Għet ifakruni, f'meta konna tfal żgħar, fint? U l-miskin qed tgħidilna ngħidlu sorry. U f'moħħna kien qisu jgħaddi dal-kompromess. Fuck it, ħajkolli ngħidlu sorry, imma nżabbab mhux ngħidha. Mhux vera, kulħadd ġratlu dik, allura ngħidu sorry, sorry. Mhux dal-leħen u fjani. Imma l-miss kien qed traddaħħulna għax tgħidilna ma smajtekx! U kien ikollna nirrepetuh li jkun jinftiehem. U tiegħek bid-dera m'għamluhomx il-daw li qed għamlu dan riklam. S'issa għamluha biss lil tas-sigaretti. Anzi, tas-sigaretti letteralment neħħewlhom ir-riklami għal kollox u fuq il-pakkett qalulhom smoking kills titiktiba kbira daqshekk ngħidlek jien. U mhux talli tikteb smoking kills kbira, talli titagħmel ritratti fuq kull pakkett ta' moħħ in-nies li votaw il-Trump. Mhux vera. Semgħinha kien ġaġe, għax jien ma mpejjiex ta'. Diġà nimmaġina x'ajkun l-avviż meta tiġi legali l-ħaxixa. Avviż, jekk qed tejjeb żomm pakkett twisty steak. Immaġina din l-avviż inkunu nistgħu nużawha hekk fil-ħajja normali li tista' bella dak li trid lil kulħadd basta ikollek dak l-avviż fl-aħħar. Trid mit-tewlu imma trid tinsa sormu kbarda u tisfel il-lambada. Mela taġġel fil. U dak tgħidilha ma smajtiex il-biċċa u eh? Insomma, illum ħanala billi nagħmel appell naqra seru. Kif tafu u għakek ma tafux, jeżistu nies li għandhom biża tal-klaws. U di aħna nies jidhruha biċ-ċajt. Imma di fobja li teżisti. Jekk ma tafuhiex, fiċċuha jiġifieri. Hija xi ħaġa serja. U min qatt ma kellu fobi jisibha diffiċli jemmen li tista' tibża mill-clowns. U l-appell tiegħi u li meta nippostjaw fuq social media inżommu naqa' kontroll u naħsbu għadar ftehim qabel ma nippostjaw xi ritratt ta' xi buffu. Ta' xi buffu. Li qed jippromuovi il-gay conversion therapy.
U din hija ċajta bonus, niddedika li ċaċċu. Xi kanta l-istalker lill-vittma tiegħu. And you never walk alone. You'll never walk alone. Grazie.